Kull blokka ġebel għandha statwa fi ħdana u xogħol l-iskultur li jikxifha. Hekk inqal darba Michelangelo, wieħed mill-aqwa skulturi ta' żmien ir-Rinaxximent. Imma l-iskultur mhux ġebel biss jikxef. L-iskultura hi feraq qadima tal-arti viżiva li tradizzjonalment tinqasam fi tnejn. Hemm l-iskultura li tnaqqax fuq foqrom differenti bħalma huwa il-ġebel u l-injam, u hemm l-iskultura li żżid mal-materjal bħalma huwa it-tafal. Il-punt ta' tluq kienet l-iskultura tal-ġebel, tal-metall, tal-fuħar, taċ-ċeramika, tal-injam u l-bqija. Ma' żmien inbidel il-materjal u nbidlet it-teknika. Il-modernizmu beda jesperimenta u jimraħ bi proċessi ġodda ta' skultura biex jiskopri forom ġodda u jtihom il-ħajja. Forom li bħal Michelangelo kienu qegħdin jistennew l-iskultur jiskopruh. Qegħdin is-Soċjetà Maltija tal-Arti fi ħdan Palazzo della Sal, din hija l-bitħa fejn hawn ħafna affarijiet artistiċi. Martin, għajdi daqsxejn, is-soċjetà x'tieħu ħsieb x'isir hawnhekk? Hawn naf li jsiru ġieli eżibizzjonijiet. U jsir ħafna tagħlim ta' inizjazzjoni ħafna drabi fejn wieħed jibda jieħu idea ta' ċertu arti jew anke craft. Ġifieri dak li jkun ikollu interess. Ekku. U fih dan is-sit tibdew trawmuh daqsxejn iżjed. Jo trawmuha. Tkun daqsxejn tajnuna kieku jiena li nagħlem l-iskultura. Jien meta bdejt tallimt pratikament kważi waħdi. Kont dilettant tal-injam u hekk u l-kunjatu kien jaf naqra injam, imma l-iskultura as-saġġ ħafna minnha tallimta waħdi. Veru li għamilt training ta' ħamil diploma fil-pittura. Però fl-arti, mill-lat ta' skultura, ħafna mix-xogħol għamiltu waħdi. Hawnhekk X'kienet l-ewwel ħaġa li għamilt bħala skultura? kienet fil-fatt tjuli. Sempliċi, hawnhekk nagħmluhom waħda naqra aħjar milli kont għamilt. Nassubu li bl-esperjenza mbagħad. Għax jien ma kelli nħadd, ġifieri niftakarni fil-bidu nqatta subajja dejjem pjagi kien ikolli, jaħsbuni qed inkun xi mażokist. Fir-realtà għandi ikolli tfal minn anke età ta' 8 snin ġieni u qatt ma kellna inċidenti, s'almenu, nisperaw li ma jkollniex. Martin, matul iż-żmien l-iskultura evolvit għaliex forsi aħna meta nitkellmu fuq skultura dak li jkun ma nafx imur għal-perjodi tal-perjodu barokk, forsi dik l-elaborazzjoni. Illum il-ġurnata hemm diversi forum u mediums differenti li kif issir. Issa, il-mod kif nagħmel il-korsina, norma nibda għandi tulipan sempliċi li nibda issu kulħadd jagħmel dak. Però ħafna drabi minn hemm il-qudiem inħalli t-tema tkun nħallija fidej ġeneralment l-istudent. Ħafna studenti jiġib ħafna dijat, nara kif inżommhom sempliċi biżżejjed biex ikunu jistgħu skont il-livelli jkollhom. Però kelli min it-tieni proġett kien studju tal-IT, pereżempju, li diġà nara l-istudenti kif ikun, tieħu ħafna ħin fil-bidu, speċjalment fl-injam. Imma kelli temi inkredibbli ġifieri mill-kappell dak li kien hemm ta' sħaħar najmin ta' Harry Potter u
li kien xismu. Għal dak kollu fejn tista' timraħ l-immaġinazzjoni. Ġifieri minn kollox. Meta qed nitkellmu fuq l-iskultura u partikolarment anke l-lezzjonijiet li tagħmel inti, qed nitkellmu dejjem fuq l-injam illa għaliex l-iskultura tissir fuq l-injam, l-irħab, il-ġebel. Mela, l-iskultura fl-injam hija skultura sottrattiva. Ġifieri inti tnaqqas bdejt minn blokka jew xi ħaġa u qed tneħħi. Hemm ukoll it-tafal jew il-pastellina jew hekk dakka huwa addittiv. Inti dejjem iżżid tibda minn boċċa u dejjem iżżid u toħloq kreatura li tagħmel. Jekk ma tkunx taħdem fit-tafal ħafna drabi huwa diffiċli biex inti għax it-tafal isu l-lapes għall pittur. Ma il-bażi, dik it-teknika inti biex toħloq hekk tibda ħafna drabi nibdew bit-tafal fil-fatt u l-ewwel proċess propju huwa d-diżinn. Jiġifieri jiena issa norma nagħmel anke hemmhekk. Ġar nbirek tulipan sempliċi, ma ntihomx diżinn lest tiegħi, imma kulħadd jagħmel diżinn tiegħu min tajjeb ħafna min inqas u dan, u mbagħad niżviluppaw minn hemmhekk. Wara dak nagħmluh fit-tafal, allura tibda dik tielet dimensjoni wieħed jara kemm irid jaħdem fil-font u hekk, u mbagħad naqduh l-injam. Inti hemm proċess ta' żvilupp ukoll. Missieri Mario Pandolfino kien ta' ispirazzjoni wkoll ta' gwida għal dak li wasalt fejn wasalt illum. Ovvjament għalmuni nuża l-għodda qatt ma beżżawni minn xejn fis-sens jew qatt ma wafquni minn nagħmel xejn, anzi l-affarijiet li nimmaġina nista' nagħmilhom dejjem ibbuttawni biex nagħmilhom. U ovvjament anke forsi l-idea affarijiet ta' riċiklaġġ li hemm ħafna materjal madwarna nistgħu nużaw lilu ovvjament kif jgħidu like father like son. Bħala materjal li nħobb nuża l-biċċa kbira nqatta' ħafna ħin niġbor. Kważi nkun qed niffalja kollox f'moħħi x'għandi forom differenti nqassamhom għalihom, triki għalihom. But ovvjament, skont x'inkun qed nagħmel, tippikja l-biċċa kbira nifresh kollox mal-art u kważi dak li tkun pinġejt ma tużax. Issib affarijiet ġodda u tarġa' tirreplacehom u tpoġġihom u tbiddilhom u tagħmel. Meta biex nibda forma biċċa kbira nipprova nsib xi ħaġa oġġett li ġa jeżisti bħala forma tiegħu pereżempju jien naf bħal każ ta' rasta żiemel imma mbagħad minn hemmhekk noħodha x'imkien ieħor, f'eżempju rasta żiemel nbidlu f'seahorse jew affarijiet. Il-proġett ta' Tesla 2009 dak kien parti mill-proġett li kont nistudja barra minn Malta, ġewwa Dartington College of Arts. Kellna modjul fejn nistgħu nagħmlu proġett artistiku barra mill-iskola u ddeċidejt li ninżel Malta u nagħmlu Malta. Bħala tema mort fuq Tates jiena. Problema ta' Stray Cats Malta u bażikament jisni ħloqt monument in a way għall-artisti, provajt noħloq blank canvas bażikament biex l-artisti jkunu jistgħu ipinġuh kif iridu, ovvjament minn l-idea ħarġet minn cities oħra fis-sens ta' kien tiġi l-istess ħaġa, eżempju Berlin kien hemm l-orsijiet, Spanja kien hemm il-bullu, jien Malta għażilt l-Stray Cats ġifieri. Meta kont qed nistudja kont qed naħdem fuq large scale u small scale sculptures u jiena ddeċidejt li mmur kbir biex nesplora dik il-parti. U wkoll għall-artisti biex ipinġu jkollhom spazju biżżejjed fuq il-qattus li jkun jistgħu jimlewh kif iridu huma. Ġifieri għodu hemm sallum ġifieri jista' jiġi impinġi minn kwalunkwe artist meta jrid fix-xi jrid u meta jridu. Bażikament l-iskultura kinetika hija skultura li tiċċaqlaq. Issa ovvjament tista' tkun tiċċaqlaq
jew mill-persuna li tiċċaqlaqa, ġifieri hemm interazzjoni tal-udjenza mal-iskultura. Bekk l-iktar ħaġa li tinteressani li personalment hija dik il-fatt li għandek l-udjenza qed tagħmel ċertu interazzjoni mal-iskultura. Jew nkella wkoll tista' tkun skultura tiċċaqlaq bir-riħ li xorta tissejjaħ skultura kinetika ġifieri. Għalkemm naħseb li ħafna nies li ma jafux bija waħda mill-affarijiet li Malta għandna ħafna minnhom huwa n-nar tal-art li hija titqies bħala skultura kinetika xi toħloq ċertu forom u qiegħda tiċċaqlaq ġifieri dik hija forsi l-kelma ma nafux biha ma qiegħda madwarna żgur. Mela id-dajsa tar-riħ ħadd tkun ukoll skultura kinetika li l-idea tiegħi ħadd tkun fejn npoġġi l-udjenza biex tagħmel ċertu interazzjoni mal-iskultura, ħadd tkun kbira, ħadd tkun għolja madwar xi 7 metri. Bażikament l-idea hija li użajt id-dajsa tal-pass qisha l-karozza tagħhom għal dak iż-żmien. Forsi llum inbidlu ftit l-affarijiet imma eżempju għal wara tieni gwerra dinja kien hemm mal-2000 dajsa reġistrati llum forsi għandna 40, imma n-nies xorta għodha f'qalbhom. Allura użajt il-forma tagħha biss biddilta ftit fejn tajta naqa' forma ta' airship bl-iskrejjen u dik il-parti fejn tkun kinetika fejn in-nies ħajkollhom bħal makkiniżmu fejn dawruh jkunu tidawru l-iskrejjen minn taħt u forsi anke xi moviment ieħor fid-demp. Dal-proġett kien parti minn koll għal proġetti pubbliki għaw arti fil-postijiet pubbliki fej kienu mażunin 6 u ħajġu mqasmin da 6 fi żmien 3 snin. Jiena kif ittaraw hawnhekk jiena bħal Matthew nipprova nsib materjal riċiklabbli, ma dak il-materjal riċiklabbli nipprova toħloq xi ħaġa tieħu pjaċir biha fl-istess ħin u tgħid mbagħad li minn dan il-proġett użajt materjal li kien se jintrema. Oġġett utli hu. Din l-istorja tagħha bdiet, kien hemm ġar tiegħi kienet jisbarazza garaxx ħdejja u rema żewġ roti, kien se jermihom ġo skip daw żewġ roti. Daqqa waħda qed jara x'ħassra dak ir-roti ħajntremew. U ġitni l-idea li waħda minnhom għalkemm stajt nirranġa biex tkun tajba triq, li fex ma kellix ċara xejn. Ħettina nagħmilha jiena rota tal-baħar, nipprova noħloq rota tal-baħar. Mela hemmhekk bdejt naħseb imbagħad x'materjal ħanuża biex tal-proġett jirnexxi. U bejn xi sketch lem, u bi-sketch law bdejt ħloqt ir-rota għandhom tisu ma' 3 xhur, nipprova materjal differenti u dejjem insib materjal li jkun se jintrema dik tiegħi kienet. Kull ma bdilt ir-rota ta' wara għamilta pedal wheel għax issa dik ir-rota li kien hemm qabel mhux tibqa' tintuża għax fuq il-baħar ma tkunx tista' timxi biha u għandek 8 paletti mwaħħlin ma' dir-rota. Biex iddur directions fil-baħar, l-steering wheel ħajqa jintuża xorta waħda, ir-rota ta' qudiem ħatibqa' hemmhekk xorta waħda, għandi rudder tmun li sempliċement bolta u jekk inħoll jinqala u jeħel sistema ta' bolti ieħor quddiem. Jiġi hekk. Allura dak ħajinżel taħt il-wiċċ tal-ilma u meta tdawwar l-steering inti dik ħatimxi l-qudiem jew il-left jew il-right. U dak għandek id-direction ukoll. Josef Kalleja kien skultur dominanti ħafna fl-isfera tal-arti moderna Maltija. Kien fost l-aqwa tal-artisti Maltin ta' das-seklu u żviluppa lingwaġġ totalment ġdid fl-arti għal Malta anki għal l-isfera internazzjonali. U wkoll żviluppa mod perspettiva ġdid
kif nirrappreżentaw ir-reliġjon u l-ispiritualità. U l-importanza tiegħu kienet ukoll li ta' alternattiva estetika għal dak li kienet jiġri fl-Ewropa fis-seklu 20 u anki ftit qabel. Matul ħajtu Kallejja ma kienx rikonoxxut hawn Malta għax qed jagħmel xi ħaġa li kienet daqshekk differenti, daqshekk ġdida, differenti mit-tradizzjonali li kien ostratizzat mill-isfera artistika u anki ftit ukoll mill-isfera soċjali. Imma kien hemm dawk l-artisti li raw li x-xogħol ta' Kallejja kienet importanti ħafna, raw il-dominanza tiegħu u ħadmu mal-idejat tiegħu u komplow ikabru l-idejat ta' Kallejja. Daw kienu Antoine Camilleri, kien Cesar Attard, Anthony Catania kif ukoll Giuseppe Schembri Bonacci li il-koll ħolqu r-relazzjoni ma' Kallejja u komplow dar relazzjoni miegħu. Josef Kallejja twieled fil-1898 u għex għal 100 sena, jiġifieri kellu karriera twila ħafna u beda fl-Iskola tal-Arti ġewwa l-Belt ta' Valletta fil-1920s u mbagħad kompli l-istudji tiegħu ġewwa Ruma fil-30s. U mill-ewwel mrid isib mezz differenti kif jiżviluppa l-arti tal-iskultura. Mill-bidu kienet jagħmel affarijiet differenti li ma tantx kienu jintoġbu mal-pubbliku Malti. U mbagħad fil-1937 beda skola tal-arti għax rid juri l-modelli akademiċi tal-arti li kienu qegħdin jintużaw Ruma. U beda dal-iskola żgħira ġewwa l-Belt. Ukoll beda l-iskola li kienet msejħa l-Iskola Libera del Nudo, li kienet skola fej l-artisti jistgħu jaħdmu mal-life models. Josef Kallejja kellu relazzjoni tajba ħafna ma' Dun George Preka, fil-fatt kien wieħed mill-fundaturi tal-mużew u kien jiforma parti minn dal-organizzazzjoni imma kien wisq dinamiku biex ikun parti mill dal-istituzzjoni tar-reliġjon. U beda jiżviluppa l-arti tiegħu fuq l-idea tal-ispiritwalità nnifsu. Kif jista' wieħed joħloq l-idea forma ta' skultura. Hija xi ħaġa li kontradittorja, ma tistax inti toħloq xi ħaġa li ma teżistix fil-materjalità forma ta' skultura. U kien jaħdem hekk biex jipprova jirrappreżenta x'qed iħoss u x'qed jaħseb fl-immaġinazzjoni tiegħu biex ma joħloqx affarijiet li diġà jeżistu fid-dinja viżiva. Dik kienet l-għan tiegħu. Għalkemm Josef Kallejja kien ġeneralment juża t-tafal biex jikkrea l-iskulturi tiegħu, kien ukoll anki juża medji oħrajn. Imma wkoll kien jaħdem ħafna bil-fotomontaġġ. Jiġifieri kien jieħu ritratti tax-xogħlijiet tiegħu, bozzetti, u mbagħad kien jieħu ritratt jew anki xi kultant postcards tal-post fejn irrid li dan l-iskultur, dan il-monument isir. U mbagħad kien jeħel il-ritratt tal-bozzetto fuq il-ritratt tal-post fejn irrid li dan isir u kien qisu jikkrea dal-image ta' xi ħaġa reali għax aħna meta naraw ir-ritratt dejjem naħsbu li hija xi ħaġa ta' veru. U dawn ir-ritratti, dawn il-fotomontages u kien sejħilhom id-Dream Projects kienu mezz kif hu seta' jimmaterjalizza x-xogħlijiet tiegħu. Kallejja huwa konsidrat artist importanti għall-isfera internazzjonali imma mhuwiex magħruf fl-isfera internazzjonali. U fil-fatt id-Dipartiment tal-Istorja tal-Arti qed jaħdem biex Kallejja kif ukoll anki artisti oħrajn tas-seklu 20 ikunu magħrufa barra minn xtutna. Id-Dipartiment qed jorganizza attivitajiet bħal eżibizzjonijiet, konferenzi u anki qed joħroġ pubblikazzjonijiet fuq ix-xogħlijiet ta' dawn l-artisti, speċjalment fuq Kallejja. Il-konferenza li saret f'Diċembru li għadda
kienet konferenza internazzjonali li iffokat fuq ix-xogħol ta' Kallejja u kienet imsejħa Peripheral Alternatives to Rodin in Modern European Sculpture. Iġifieri, it-tema kienet li jippruvajna naraw ix-xogħol ta' Kallejja fil-kuntest internazzjonali u x'għamel Kallejja differenti minn artisti oħrajn u anki wkoll ir-relazzjonijiet artistiċi bejn Kallejja u artisti barranin. Għadan il-konferenza ġew riċerkaturi u akademiċi minn barra, ġew mill-Kroatja, mill-Iżvizzera, mill-Ingilterra anki minn Franza, u daw tkellmu u ddiskutu x-xogħol ta' Kallejja. In-nies li ġew minn barra inkludew il-kuratriċi tal-Museu Rodin ġewwa Pariġi, kif ukoll il-kap ta' riċerka tal-Henry Moore Institute tal-Leeds. Daw in-nies ġew Malta biex tkellmu fuq ix-xogħol ta' Kallejja u raw fil-fatt ix-xogħol ta' Kallejja ġewwa l-eżibizzjoni li saret parti tal-konferenza għatta apposta biex daw in-nies minn barra jistgħu jaraw direttament ix-xogħol tiegħu u anki jibdew jinkludu x-xogħol ta' Kallejja forsi anki fir-riċerka tagħhom. U din naħseb kienet suċċess għax komplew jitkellmu, jiddiskutu l-idejat li kienu qed jiżviluppaw matul il-konferenza. U fil-fatt aħna qegħdin nitkellmu fuq iżjed proġetti biex naħdmu magħhom fil-futur ukoll. U bħala parti mill-konferenza anke se noħorġu pubblikazzjoni tal-kitbiet li kienu preżentati mill-parteċipanti li ġew minn barra u wkoll ħan nippubblikaw katalgu tal-eżibizzjoni li kienet tal-iskultura u r-ritratti ta' Kallejja. Passion and Mysteries, programm korali għal żmien ir-Randan. Is-Surmas Direttur Michael Laws jiddiriġi l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali bis-sem ta' Marcelina Ġus, Mirjam Gawċi, Claire Mazza, Christopher Bużjetta, Alfred Camilleri, Albert Buttigieg, il-Kor Goldberg Vocal Ensemble nhar il-ħadd 6 ta' Marzu fis-7:30 fis-Sala tal-Konferenzi f'Dar il-Mediterran.